kieku ikellu xi darba jgħidu jew jekk il-fidi tagħna ġejjin mill-Alla jew le. Biżejjed tisma' dan il-Vanġelu li għandna nismajtu. Aspett ta' bniedem ma jista' jfakru magħhu ħaġa bħal-din. L-ebda bniedem. L-ebda bniedem ma jfakru magħhu li jrid igħierek li jagħmlu l-ħsab. L-ebda bniedem ma jfakru magħhu li jrid jagħmel il-ġejd li jagħmel l-udden. L-ebda bniedem ma jfakru magħhu li jħollu xi ħaġa li taħli jħollu l-oħra. L-ebda bniedem. Titkun Alla biex nisimgħu dawn l-affarijiet. Allura jekk xi ħadd minna xi darba jiġi jduri, jekk il-Vanġelu x'miktub min-nies jew minn Alla jew minn Ġesu Kristu li huwa minn Alla, naħseb dan l-Vanġelu huwa puru. Huwa puru. Huwa il-mod ta' kif ħobbna għallek ħobbna. Kieku ikellu xi ħadd imissilna l-karozza, konna l-karozza wara l-lieb jew wara ta' x'imkien, u jmissa jagħtiha daqqa. U niġu nsibuh murux. Dak il-ħin kieku nkun jien ma ngħidx ma jibgħax ma nħejx ma jiġix f'rasi, jew ma nitkellem jew min kien baqa' sejjer jew u nistgħu nsemmu eżempju ieħor, eżempju ieħor. Imma dan kollu jieħu viżjoni oħra, isejr differenti meta nħarsu lejn dan. Lejn Ġesu Sanna. Immaġina jiena x'wara xi karozza nirvilla u nqajjem f'moħħi il-ħsibijiet aggressivi kollha tiegħi. U dak, allura dak, x'kellu jagħmel dak? X'kellu jagħmel dak? Nispiċċa kif spiċċa u kellu l-possibilità u s-seta li ma jispiċċa għax kif spiċċa, għax nispiċċa. Kieku ried sata irreaġixxi. Allura l-Vanġelu tal-lum aktar li kellimna fuq kif għandna nħobbu aħna. L-ewwel qabel kollox kellimna fuq kif iħobbna Ġesu. Fis-sar responsabbjali li repetejna flimkien ta' qalb tajba twajjeb il-mulej u jaħfir. Twajjeb il-mulej u jaħfir. Il-mulej jaħfir lil kull wieħed u lil kull waħda. U minn hawn nitilgħu. Il-ħajja tagħna tagħmel sens, il-ħajja tagħna tista' ikollha ftit serenità u paċi tal-qalb meta aħna nħossu it-mellisa, il-bewsa tal-maħfra ta' Ġesu għal kull sbagħ, għal kull difir, għal kull tnod li aħna nagħmlu fil-ħajja. B'ebda difir, b'ebda tnod, kbir kemm kbir li ma jaqax taħt il-imħabba estrema il-maħbra ta' Alla għalina. Din rridu ngħixu biha, rridu ngħixu biha. U ħanidilkom għax importanti li ngħixu biha. Għax meta aħna nisbaljaw u ma nsibux li jaħfrilna jew ma nagħmlux l-esperjenza tal-maħbra, ma nħossux il-maħbra l-ewwel li nimbagħtuh aħna tinżel għal kollox l-istima ta' nfusna, nibdew nħarsu lejn nfusna bl-ikraħ. Nibdew nirrabjaw għalina nfusna. U ħafna drabi sfortunatament din ir-rabja tant issir parti mill-ħajja tagħna li lanqas nibqgħu nindunaw li aħna rrabjati għalina nfusna. Nispiċċaw ma naċċettawx lilna nfusna. Nispiċċaw dejjin bina nfusna biex ma nieħdux fl-estremità tagħha mbagħad u xejn dik li ngħidulha depressjoni irrabjati għalina nfusna u xi drabi mingħajr ma nsibu raġuni għalfejn. Il-maħfra tagħtina l-istima tagħna nfusna. Alla jgħidilna li aħna nibqgħu importanti f'għajnejh. Alla jgħidilna li aħna nibqgħu eżies
eżi jisaħħallu anki meta nisbaljaw, anki wara nisbaljaw. U hija din l-esperjenza mbagħad, din l-esperjenza tal-maħfa li għandna għandu għal kull wieħed u kull waħda minna li tista' tgħinna biex nilqgħu lil nafusna, biex naħfu lil nafusna u naħfu lil xulxin. Issir komplikata wiesel, tkun diffiċli wiesel li naħfu lil xulxin, li wieħed jaħfer lil ieħor sakemm ma nagħmlux esperjenza tal-maħfa tal-Alla lina. Allura Ġesu kruċifiss, Ġesu b'san. Il-parroċċa tal-ġabar hija mdawra ma' Ġesu b'san. Jekk tiftakru f'kull purċissjoni li ssejjer, anke fil-purċissjoni tad-dħul li għamilna biex tħallna, nimxu wara l-kruċifiss, nimxu wara Ġesu b'san. U nista' nrodħar lill-Alla l-parroċċa tagħkom, il-parroċċa dedikata lil San Lawrenz fl-eruq ta' din il-Knisja Pastorali, illi fiha komunità f'din il-parroċċa hija laboratorju tal-imħabba u tal-maħfa. Komunità żgħira, waħda mill-iżgħar parroċċi tad-Djoċesi, però fl-istess waqt laboratorju intens għax iktar mal-komunità żgħira iktar ikun hemm familjarità, iktar ikun hemm affinità, iktar wieħed ikun qrib ieħor, u allura iktar il-laboratorju ikun intens u qawwi fit-tħaddejn, fit-tagħlim, fit-training ta' din l-imħabba. L-imħabba li nirċievu kontinwament minn Ġesu fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, l-imħabba li nirċievu kontinwament minn Ġesu fit-tagħlim fl-azzjoni Kattolika, Legion of Mary, lezzjoni divina, l-imħabba li nirċievu minn Ġesu it-tfal tagħna fil-katekismu, l-imħabba li nirċievu minn Ġesu fil-formazzjoni anke tal-koppji żgħar li għandkom fil-parroċċja tagħkom. L-imħabba li ngħixu hawnhekk propru fil-liturġija, hawn ħafna nies imdawrejn mal-liturġija, min jipprepara l-Knisja, min inaddaf, min jaqra, min ikanta fil-kor. L-imħabba li nirċievu minn Ġesu anke permezz ta' dawk illi jagħtu l-informazzjoni permezz tal-bulettin, anke permezz ta' dawk li huma attenti għan-nies li huma fil-bżonnijiet, li għandhom bżonnijiet, li huma fil-bżonn fil-parroċċja tagħna. L-imħabba li nirċievu minn Ġesu propri l-awġew li titla' mill-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li ma tistax isseħħ jekk ma jkunux is-saċerdoti. U hekk biex nirringrazzja lill-Kappillan, Dumma l-Werfa del Michael, tas-servizz tal-ħidma li jagħtu fil-parroċċja żgħira tagħna. Ejjew nibqgħu nimxu wara Ġesu msalla, jew nibqgħu nimxu wara l-Kruċifiss. U għandna okkażjoni speċjali fil-ġranet li ġejjin, fil-ġimgħat li ġejjin, meta se jkollna l-grazzja li jżurna il-Kruċifiss tal-Knisja tal-Patrijiet ta' Ġiesu tal-Belt. Se jkun hawn jekk Alla jrid il-ħamis, l-għada, se jkun hawn il-ġimgħa, se jkun hawn il-ġimgħa filgħodu, il-ġimgħa ta' wara ras il-Ħaddam, il-ġimgħa is-Sibt minn bagħad il-Ħadd. Dawk il-ġranet il-Knisja tal-Patrijiet ta' Ġiesu tal-Sinem se tkun Knisja ġubilari, jiġifieri li fiha wieħed jista' jakkwista wkoll il-grazzja jagħmel l-esperjenza tal-grazzja tal-maħfa sħiħa tal-ħtijiet tiegħu ta' trbietu. Jekk iżuru l-Kruċifiss u nagħmlu t-talbiet u dak jum rekwiżit, dak jum mitlub. Huma affarijiet tekniċi imma warajhom l-ispirtu tagħna li konvertu. Ix-xewqa tagħna li niltaqgħu verament ma' Ġesu msalla. Imbagħad il-koll flimkien il-Ħadd 9 ta' Marzu jekk Alla jrid nagħmlu pellegrinaġġ deċessar bil-Knisja tal-Patrijiet ta' Ġiesu tal-Sinem sa fuq it-Suntier
tal-Knisja Parrokjali fejn hemmhekk issir ċelebrazzjoni tal-kelma tagħna kif ukoll issir adorazzjoni komunitarja kollettiva tas-Salit Muqaddes. Ejjew nroddu ħajr lill-Alla għal dik il-mħabba ġdida li għatina, imħabba li tmur li bil-loġika, bil-raġunament tagħna. Aħna ma nistgħux għal-raġunament toli tal-Vanġelu tal-lum. Imma meta nagħmlu esperjenza tal-maħba ta' Alla lina, aħna wkoll jirnexxielna b'xi mod naħfu lil xulxejn. Jirnexxielna b'xi mod nindunaw li bil aħna dajfejn u rridu min jaħfrilna hekk ukoll ta' maġenbi, hekk ukoll il-ġirien, hekk ukoll dawk li weġġajt jew weġġewni huma dajfin u jistħoqlhom il-maħba.